Għal-ġurnat oħra pajjiżna reġa reġistra numru konsiderevoli ta' każi ġodda pożittivi, hekk kif fl-aħħar sigħat kienu reġistrati 95 każ ġdid. Dan wassal biex il-każi attivi ikomplu jiżdiedu u issa jammontaw għal 1136. Fl-aħħar sigħat fuq 39 persuna filwaqt li fortunatament ma kien hemm ebda fatalità. Is-sitwazzjoni fl-isptar baqgħet waħda stabbli fejn bħalissa hemm 15 il persuna li qed jirċievu trattament għal COVID, bidnej minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Sal-ħadd ingħataw aktar minn 17,000 doza tal-booster. Bl-autoritajiet tas-saħħa qed ikomplu jħeġġu sabiex dawk li għandhom il-fuq minn 50 sena imorru jieħdu din it-tilqima.